L-ajruplan Boeing 737-800 tal-linja tal-ajru Jeju Air kellu abbord 181 persuna, inkluż 6 membri tal-ekwipaġġ u kien nieżel fl-ajruport ta' Muam wara li telaq minn Bangkok fit-Tajlandja. 179 persuna huma rrappurtati mejta, 2 baqgħu ħajjin, 2 li huma membri tal-ekwipaġġ u ttieħdu l-isptar. Dan wara li l-ajruplan ippakkjat bil-passiġġieri għal xi raġuni spiċċa ħuġġiġ nar. L-etajiet tal-passiġġieri huma bejn 3 snin u 78 sena. Filmati juru l-ajruplan nieżel joħroġ mir-runway u jibqa' diħel f'ħajt qabel ma ħannar. Il-kawża wara t-tiġrif ta' dan l-ajruplan għadha mhix ikkonfermata, iżda s-Servizz tal-Protezzjoni Ċivili qal li jemmen li l-kundizzjonijiet ħażina tat-temp u l-possibilità li l-għasafar daħlu fil-magni tal-ajruplan setgħu kienu l-kawża tat-tiġrif tal-ajruplan. Malli ħarġet l-aħbar, raba tan-nies abbord inġabru l-ajruport ta' Muam fil-Korea t'isfel jittamaw f'aħbar pożittiva, iżda sfortunatament mal-ħin raw il-kobor ta' din it-traċedja fl-ajru u bdew jisimgħu il-lista tan-nies rapportati mejta. Uffiċjal ta' trasport fl-ajru fil-Korea t'isfel ta' dettalji ta' x'seta ġara biex wassal għat-tiġrif tal-ajruplan u nieżel fl-ajruport. Jidher li l-ajruplan kienet jipprova jagħmel l-inżul tiegħu, iżda l-uffiċjali mit-torri tal-kontroll taw twissija ta' bird strike li wassal biex l-ajruplan iżomm milli jagħmel l-inżul tiegħu. 2 minuti wara il-bdott għamel is-sejħa tal-Mayday bit-torri tal-kontroll jagħti l-permess li jagħmel l-inżul tiegħu imma mid-direzzjoni opposta minħabba twissija tal-bird strike. Il-bdott aċċetta bil-filmati juru l-ajruplan nieżel mingħajr ma nfetħu r-roti u l-ajruplan skidja mar-runway u baqa' diħel fil-ħajt qabel sar ballu n-nar. Jirriżulta li l-kaptan tal-ajruplan kien ilu jaħdem bħala bdott mill-2019 u kellu iktar minn 9800 sija esperjenza bħala bdott. Mal-ħin beda l-proċess biex jiġu identifikati l-vittmi.